Il-binja storika tal-Kurja Arċiveskovili fil-Furjana, binja ta' aktar minn 270 sena ta' okkupazzjoni differenti, se tkun miftuħa l-pubbliku fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta, Michael Paceros, tkellem ma' Net News dwar l-istorja tal-Kurja Arċiveskovili. Din il-binja spiċċat minna fl-1750 u dak iż-żmien kienet magħrufa bħala Casa della Madonna di Manresa. Manresa huwa post fil-vant ta' Spanja fejn madwar 500 sena ilu San Ignazju kien kiteb l-eżerċizzi spiritwali u propju din id-dar kienet dar tal-irtiri fejn kienu jiġu lajċi u reliġjużi għall-irtiri. Dak iż-żmien dan il-post hawnhekk kien il-barra mill-Belt Valletta, jiġifieri kien għall-kwiet u allura dak li jkun seta' jirtira mill-belt u jiġi hawnhekk biex jitlob fil-kwiet u fil-paċi. Ma' żmien, il-binja serviet bħala barracks tas-soldati, sptar għal xi żmien u seminarju sakemm l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa fl-1977 trasferixxa l-Kurja Arċiveskovili mill-belt għal din il-binja. L-Arkivista Djoċeżan il-Kanonku Nicolas Dublé tkellem magħna dwar l-eżebiti storiċi li se jkunu għall-wiri fil-Kurja li huma sinifikattivi għall-istorja tal-Arċidjoċesi u l-pajjiż. Għażilna dokument li jmur qabel l-assedju l-kbir edit tal-Isqof Kubelles. Interessanti ħafna wkoll dokument li ġib il-firma ta' Napoleon, hekk li fi żmien qasir li għamel Malta ta' għas-servizz tal-Isqof ta' Malta dispożizzjoni tiegħu l-użu tal-Knisja Konventwali San Ġwan li kon katedral. Għażilna wkoll dokument li permessjew l-Papa Pawlu VI awgura lill-poplu Malti fil-persuna tal-Arċisqof Gonzi fl-okkażjoni tal-indipendenza ta' pajjiżna. U għandna wkoll dokument marbut ma' parroċċa, u dan il-każ għażilna dokument meħud mit-twaqqif tal-parroċċa tal-Furjana. Id-dokumenti fl-arkivi jixtru dawl fuq kull strata tas-soċjetà Maltija peress li l-Knisja kienet iżżomm dokumentazzjoni tal-popolazzjoni tul is-sekli. Intant, il-Kurja se tkun miftuħa s-sibt bejn il-5 u d-9 ta' filgħaxija u l-ħadd bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Se jkunu miftuħin diversi kmamar biex wieħed ikun jista' japprezza aħjar dan il-post. Fosthom se jkun hemm il-refettorju, se jkun hemm ukoll il-kappella stess, il-bitħa, fuq se jkun hemm wirja tal-arti ta' Joseph Calleja, se jkun hawn ukoll kunċert strumentali bl-arpa u bil-kitarra, se jkollna treasure hunt ukoll għat-tfal. Għal-festa ta' San Kalċidonju se jsiru żewġ qudiesiet, waħda s-sibt fis-7 ta' filgħaxija u oħra l-ħadd fl-10 ta' filgħodu fejn se jkun espost il-Korb Sant tal-Qaddis fil-Kappella ta' Manresa ġol Kurja.